Ġnien Romeo Romano f'Santa Venera jagħmel parti minn Casa Leoni, palazz tas-seklu 18 li kien iservi bħala villeġġjatura l-Gran Mastru Manuel de Velena. Il-ġnien btul ta' aktar minn 150 metru huwa mibni fuq stil barokk u għadu jżomm it-tifsil oriġinali b'passaġġ ċentrali. Sentejn ilu sar proġett ta' konservazzjoni li kompla jenfasizza l-karattru ta' dan il-ġnien u joffri spazju miftuħ għall-komunità. Sar bandli ġdid u ġew irrestawrati fost oħrajn il-passaġġi, il-funtani, is-sistema tat-tisqija u l-kanali tal-ġebel li jiffurmaw parti minna. Anthony Farrugia li ilu 7 snin inkarigat mill-Kunsell Lokali biex joħsib il-ġnien u Rina Sinja li ġiet irrestawrata. Spjega li fl-modi kienet tintuża biex jittella l-ilma mill-ġibjun li hemm taħt il-ġnien. Qabel kien jużaw la kellhom elettriku ma kellhom xejn kien jużaw il-bejjem. Kien jobtu l-bima magħhom għal-ħadejda idawwar, bad għandek il-buckets jinżel isfel mal-ġol-ġiebja tal-ilma, bad jispread daw jifirxu ġol-kanali. Marja Vella mill-Ministeru tal-Ambjent qalet lil TVM News li bħalissa tiġi aġġudikata sejħa l-offerti biex titwetta it-tieni fażi tal-proġett tal-konservazzjoni tal-ġnien. Matul il-ġurnata tas-Sibt il-pubbliku mistieden iżur ġnien Romeo Romano mill-10 ta' filgħodu sal-4 ta' wara nofsinhar biex mhux biss iqatta ħin ta' kwalità mal-familja f'wieħed mill-isbaħ ġonna fl-Urban, imma wkoll biex jara mill-qrib ix-xogħol ta' konservazzjoni li sar. Law tfal taf trace face painting kif ukoll ikel u xorb. Ħajkun hawn il-kantu l-mużika u puppet show mill-maskot tal-kampanja Saving Our Blue fih dan il-Ministeru tal-Ambjent, l-Enerġija u r-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Magħhom diversi entitajiet fosthom Project Green, l-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi, Ambjent Malta u Waste Serve li se jagħtu informazzjoni lill-pubbliku dwar ħidmiethom.